Il-lejli tajb kulħadd, Chelsea 3, Aston Villa 1. Ovvjament, ferħan għax kienet prestazzjoni naħseb l-aqwa logħba li għamilna din is-sena. Qisu wkoll kontra mill-Labna, mhux kontra l-Middlesbrough bir-rispett kollu lehom, labna kontra l-Aston Villa. Tim li tiċċellenġi għat-top 4 dis-sena u it-tieni l-aqwa tim fejn jidħol home record dis-sena fil-Premier League. U ma nisgħux ukoll li dawn rebħu il-Manchester City u l-Arsenal f'temp erba' tim. Jiġifieri huma tim tajjeb ħafna dis-sena. Il-verità ma stennejtix, mhux kif tifla mal-Wolves qed m'għandniex ċans ma' Aston Villa żgur. Però llum rajt grinta li dis-sena qatt ma rajt bħala. U rajt it-tim maqut u t-tim ura li hu kapaċi bil-coach inkluż, issa ovvjament nitkellmu fuqhom mal-ħin. Bħala performance kif qed, l-aqwa performance dis-sena, hands down, jiġifieri m'hemmx tgħid l-aqwa performance dis-sena. Ma se minn fejn ġiet, għax filli qed taqla erbat lajt 8 goals u żewġ logħbiet, daqqa tmur fl-iktar ground diffiċli tal-sena u ma dejtx il-baħ ċikka, iddominajt il-logħba. U rajt għal xar minuti Aston Villa siraw fin-najti, però ovvjament istennija u ma balhomx jitilfu. Ħriġna formation 4-2-3-1. Jien ma qbilx ma' ċertu affarijiet bħal Jackson mal-linja, però mbagħad tagħmel sens għalfejn jilagħbu hemm għax Raheem Sterling no way li kien ħewqgħod jitrekkja lura lil Matty Cash, Jackson jagħmilha. U dejjem kienu 2 versus 2, Matty Cash u Leon Bailey kontra Ben Chilwell u Nicholas Jackson li kien hemm Sterling, Ben Chilwell kontra tnejn, u ovvjament kien ikun ħafna exposed biex ma nistax kelma oħra. Li mhux bitniex li beda l-Palmer striker. Imma ovvjament qed għamel logħba u naħseb kien mhux l-verità, ma naħseb kien l-ar fost l-aħjar attakkanti, però xorta għamel logħba tajba Palmer, però tara l-standards tiegħu is-sod ikun ħafna aħjar. La Plenzo Kajsedo fl-aħħar jgħidu li mhux dejjem 4-2-3-1 jilagħbuhom ħdej xulxin, imma mbagħad jibdew jispitjaw. Il-bieraħ orew għalfejn jiswew 100 miljun il-wieħed. Ovvjament ħadd ma jiswek il-flus, però qed mhux qed ngħid għalfejn infaqna il-flus biex jagħmlu differenza. Il-bieraħ għamluha. Gallagher oġobnu wkoll labu fil-free roll, jiġifieri fejn nixtiequ, ma nixtiequx joqgħod jiġbor il-ballun, jien nixtiequ jippressa jirbaħ il-ballun u bħal-bieraħ jiġi ċans u għamlu. Għamilna 3 goals tajbin, l-ewwel wieħed Jackson ġara ġirja tajba. Krossja Madueke taħlil Gallagher u Gallagher first time finish, gol tajb ħafna. It-tieni wieħed Gusto ta' cross tajjeb u daħal Jackson berras, nejb xejn. U mbagħad għamel free kick tajjeb Enzo fit-tieni ħaf, free kick bellezza. Free kick li ma kienx għax tittej kollox. Bħala performance kont kien tajjeb kif qed. Il-keeper Gusto Chilwell Disasi. Bada xi naħseb kien l-istess mhux l-istess bħal Palmer mhux ħażin, imma naħseb nejn mill-ar kienu. U għax l-oħrajn kienu ħafna ħajjin, Disasi għamel ġiex blocks fit-tieni ħaf tal-bliħ tajjeb ħafna. Mbagħad daħlu Nkuku Thiago Silva u Sterling, però daħlu ftit u mbagħad daħlu ukoll Alfie Gilchrist. Però daw daħlu l-aħħar ftit jiġifieri m'hemmx ħafna xi tgħid. Issa ovvjament m'għandux nagħmlu kbira, vera irbaħna logħba kbira kontra tim tajjeb ħafna, però m'għandux naraw kbir kif qed. Nixtieq nagħti kumment fuq il-coach ukoll li kapaċi mela meta jrid tattikament jivvinta xi ħaġa u jilgħab lil Enzo Kajsedo kif suppost. Issa mhux qed ngħid ħabba logħba sar coach kbir ta' jiena għafimni. Għadni nibbekkjaħ m'iniex kontri ħsa barra, jien ġast nixtaqt il-bidla għax ovvjament coach li f'6 xhur 7 xhur ma privax il-players jiena dik għandi opinjoni bħal kulħadd ma tantx taġobni, però
ovvjament nixuq jirnexxin, imma però mhux ħabba il-logħba ħandur noqgħod ngħid issa għandna coach kbir mhux ħanqol dar affarijiet. U laqqas ħaġġilgħ it-tim fuq logħba u iktar anke fuq il-final, nistgħu neħdu l-final kontra l-Liverpool. Xorta mhux ovvja nifraħ imma mhux ħanejt coach kbir ħabba x'ħal final għax jiena niġġudika tim bil-coach kollox bil-players fuq 4 logħba staġun. New 45 games, whatever, kemm għandna dis-sena kien mhux fl-Ewropa, nibda ngħid sar progress isma' ma sarx. Ma tistax fuq logħba u tnejn ma tistax. Kif qed it-tim ura li kapaċi u anke l-coach, ġifieri ma tantx hemm ħafna xi tgħid għax logħba tajba ħafna, kif qed ferħna ħafna, ovvjament xorta nżilt naqra down to earth għax tifhem l-logħba, però l-bieraħ ħadd ħafna pjaċir u b'dalodu stess qof nidħaq. Għax li ma nara Chelsea labu għal żmien, dawn il-pjaċir ħafna, dik il-qalb il-grinta ma' qudin kulħadd jilgħab għall-flok, dik ħadd ħafna pjaċir anke supporters, konti ma nisma' supporters ta' Chelsea jgħidu minn away żmien twil. Imma l-bieraħ logħba sieħ għaddejjin isa the old Chelsea kif nafu aħna. Ngħid xi ħaġa wkoll. Issa meta nisimgħu xejn ta' ġast ħsieb. Il-bieraħ għamilna l-aqwa logħba dis-sena ta' staġun. Mingħajr Sterling u mingħajr Thiago Silva. Issa mhux ngħid li huma ħżiena, però kombinazzjoni li jkollok skwadra żgħira għax huma l-ikbar tnejn, Thiago Silva kważi 40 u Sterling 28-29 ikun sejra żball. Ma labux huma u żżar mingħajrhom għamlu logħba kbira, sa mhux qed ngħidu maħżina, ifhmu nistgħu x'qed ngħid, ġas ħsieb u għaddejtu. Għax anke għandna ċerta Chelsea bdew semmuha, speċjalment ċert li għandi barra u ma' ċertu supporters Ingliżi. U għaddek li rasi wkoll għax tibda tgħid imma kombinazzjoni għax jew Pochettino dik it-triq li jrid jeneħħi l-kbar u jilgħab dik tip ta' logħba xi pereżempju b'dak il-Flap Jackson, ma nemmix li Sterling kien ħela dik il-logħba, mhux player bi player, Sterling ħafna minn Jackson ovvja. Però kif lab Jackson il-bieraħ, is-sistema li appoġġ il-bieraħ kienet ħafna aħjar minn Sterling. Eżempju, Thiago Silva l-bieraħ, jekk taqdhom f'daqqa bada xi l-disati, qas toħloġ kwart ta' Thiago Silva, però l-bieraħ il-highline nemmen li Thiago Silva kien qabad naqa'. Imma ovvjament dik opinjoni ħsieb xorta fimni kemm Thiago Silva kemm Sterling iridhom jibqgħu jibdew fil-starting 11 għax da ġas ħsiebu kif qed fuq logħba ġifieri jafmi xejn minn dan, imma għabdil ħsieb u qed ħanejdu. Jien minn naħa dak kollu, kif qed kuntent ħafna għax għaddejna anke round li jmiss u issa mal-Leeds, l-logħba jibsa wkoll għax il-Leeds jiena li s-sena d-dieħla jkunu fuq fil-Premier League tal-line, il-Championship żgur. Forsi naqdu naqgħod triq tajba, imma kif qed ovvjament logħba b'logħba għax għadna kif ġej ma żewġ riżultati ħżiena ħafna u mbagħad nagħmlu logħba kbira bħal dik. Hopefully di tkun il-turning point tal-istaġun u nikkikjaw minn hawn forsi immexxu l-qudiem u forsi nitlu fl-Ewropa u ma taf kif fl-FA Cup għadna hemmhekk, il-League Cup għadna hemmhekk final. Forsi tintemm ma naqqas tazza u niġu seba' posti, jkun staġun tqgħod tara kollox, jkun staġun tajjeb fil-verità, jiġifieri toqgħod tikkonsidra kollox. Ma ninsawx ukoll li dal-video ħajkun fuq il-YouTube, fuq il-YouTube channel tagħna, tkunu tistgħu taraw wara li f'dan il-video. U issa l-episodju li jmiss nhar il-ħadd fejn kif ħajtkellem fuq Arsenal kontra West Ham, u mbagħad l-editur Antonello Bela u Karl Parnis ħajtkellmu fuq Inter kontra Roma. Jiena minn ħadd dak kollu. Illum ħan speċjal video b'daħqa għax irbaħna logħba fl-aħħar u il-tajjeb narakom saħħit.